Il-Partit Nazzjonalista irid li l-grant tax-xiri ta' karozzi elettriċi joħdu huma iżda mhux il-poplu. Dan hekk kif f'konferenza l-aħbarijiet id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus attakka dan il-benefiċċju tal-poplu kollu fl-istess waqt li hu stess ħal-istess grant għalih innifsu. Wan justaqsal il-Kallus dwar dan u wara li tbissem lil Mark Anthony Samut ikkonferma dan kollu. Tikkonferma li inti ħadd jew applikajt sabiex tieħu grant għal karozza elettrika. Naħseb bħala ċittadin u xek għandi dritt napplika. Erġajna staqsejni għal darb'oħra u Kallus reġa' konferma. Tikkonferma li ġifieri? Mhux ovvja daw fondi pubbliċi. F'din l-istess konferenza l-aħbarijiet wan justaqsa wkoll lid-deputata Yves Borg Bonello. Iżda sakemm Kallus beda iweġibna, id-deputat Mark Anthony Samut beda jgħid lil Borg Bonello dwar kif għandha tweġibna. Dwar dan u l-kontenut tal-konferenza l-aħbarijiet mill-esponent tal-Partit Nazzjonalista ukoll ikkummenta l-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet fuq il-midja soċjali. Kien notajt ukoll illi l-Onorevoli Ryan Kallus ammetta li hu stess uża dawn il-fondi ħa grant biex jixtri vettura elettrika. Allura eħsib joħroġ ċar. Mela tajjeb, wara dil press conference tal-lum jidher ċar illi l-Onorevoli Ryan Kallus qed jgħid jiena il-flus li kelli nieħu ħadthom u inti m'għandekx toħodhom għax dawk il-flus għandhom immorru għal karozzi tal-linja. U din il-logħba li qed tintlab, din il-logħba qarrieqa li qed tintlab mill-esponenti nazzjonalisti biex jgħidu li Malta titlef il-fondi Ewropej mixej ħlief illi għandu jiġi ikkundannat. Sadan it-tant fis-stqarrija il-Partit Laburista qal li f'din il-konferenza l-aħbarijiet komplet taqa' il-maskra tal-Oppożizzjoni fejn ġew ikkritikati l-inċentivi u l-iskemi mogħtijin mill-Gvern biex persuna tixtri karozza elettrika. Intqal li Gvern Laburista ta' fost l-aqwa inċentivi finanzjarji lil persuni biex ibidlu il-vetturi tagħhom għal oħrajn elettriċi dan apparti skemi oħrajn bħall-scrappage scheme. Dik id-differenza bejn il-politika tal-kastik u l-politika tal-inċentiv temm jgħid il-Partit Laburista fl-istqarrija.